Huma ħafna dawk li xtaqgħu wilt iżda kaġun ta' diversi fatturi għaddew minn dulur sħiħ hekk kif ma setgħux ikollhom dan. Kif id-daw ta' dan li l-ġimgħa ġiet imnedija għaqda mhux governattiva mill-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grek li se tkun qed taħdem favur persuni li jbatu mill-infertilità biex jingħataw gwida u appoġġ emozjonali. Il-kelma Light intażlet bħala isem għal din l-għaqda biex jitwassal messaġġ ta' tama u pożittività meta persuna tkun tinsab fi triq mudlama mċajpra. L-għaqda se tkun qed taħdem biex tassigura li tagħti wens lil persuni li jkunu għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-waqt li twassal messaġġ biex kull persuna tgħaddi kelma ta' ġid lil ħadd ieħor. Josephine Xwiereb kienet ilha taħdem ma' koppji bi sfidi ta' infertilità u korrimenti u kien hawnhekk fejn tkellmet ma' Anne-Marie Grek dwar il-bżonn ta' entità li sservi ta' widen wens u support. Din l-għaqda tikkonsisti minn professjonisti tobba u nies li jaħdmu fil-qasam tal-mediċina b'daw kollha li jistgħu jgħinu mħeġġa biex javviċinaw lil għaqda. Il-President tal-għaqda Anne-Marie rikonoxxiet li għad hawn stigma kbira fuq koppji u individwi li jbatu minn dan tant li jispiċċaw jiddejqu jitkellmu minn dak li jkunu għaddejjin minnu. L-għaqda mhux biss se tkun qed tippromuovi aktar tarif u sapport emozjonali f'każi fejn ikun hemm korriment, iżda wkoll se tkun qed ixxerret informazzjoni biex tgħin lill-familji u qraba jifhmu l-ostakli li l-koppji jħabbtu wiċċhom magħhom biex is-soċjetà tifhem aħjar dak li għaddu minnhom. Preżenti għat-tnedija tal-għaqda Light kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fost diversi persuni oħra.